Mek tista' titla' taraġ, tgħid ħaqija niċċaqlaq naqra. Tossok. U strapat Stef, mhux għal għandu problemi bl-koppa u bl-akta. Eżatt. Għal-pubbliku ġenerali m'għandux issues, għajnuna taraġ. Hemm saħansitra tobba u ngħidilhom grazzi minn hawn illi jgħidu l-ħafna anzjani dak it-taraġ ibqa' jtilgħu għax dak it-taraġ jista' jsalvak, jista' jtik aktar ħajja. Veru. Tajb jiġifieri min jista' jitlaw jinżel it-taraġ u jżomm mal-poġġaman forsi x'anke anzjani aħjar milli nużaw il-lift diment illi l-fiżjo ta' jibqa' lin-nies titilgħu jew tinżlux. Ovvja dak. Imma l-bqija tal-ġent. U l-cold shower ukoll huwa trattament fiżjoterapeutiku tajjeb ħafna anke għaċ-ċirkolazzjoni tad-dem Ekku. għal ħafna affarijiet oħra. Għal ħafna affarijiet oħra. Issa vera sejjerek Issa in-nuta. jekk xi ħadd taqbdu ċmajra u jċempillek. Għajdru għabiex għablu live fil-kas, u jkolla fuq xiex nitkelmu kif ġrar. Mattejus, nirringrazzjak minn qalbi dem spiċaw fit-bissima, imma jiena ċerta illi il-telespettaturi ma jieħdu xi ħaġa waħda żgħira mid-diskussjoni tal-lum ħajjithom tinbidel għall-aħjar. Ekku. U jien qed ngħid grazzi lilek dejjem f'daw l-spots, ngħidulhom ukoll jistgħu jaraw il-programm on demand, jiġifieri peress li ngħid ħafna affarijiet, jekk jistgħu jaraw darba darbtej jifhmu daqsxejn iktar. Daqshekku. Mill-ħmerijiet li qed ngħid insabba. Grazzi mill-qalb, Mattejus.